Udjenza tal-Papa Franġisku l-Erbgħa 5 ta' Jannar 2022. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Eżis ħuti, l-Odwa tajba. Oggi mediteremo Illum se nimmeditaw fuq San Giusepp bħala missier ta' Ġesu. L-Evanġelisti Mattew u Luqa jippreżentawh bħala missier putattiv ta' Ġesu u mhux bħala missier bioloġiku. Mattew jippreċiża dan u jevita l-formula nissel użata fil-ġenealoġija għall-antenati kollha ta' Ġesu, imma jsejjaħlu ir-raġel ta' Marija li minnha twieled Ġesu li jsejħulu l-Messija. Waqt li Luqa dan jistqarru billi jgħid li n-nies kienu jaħsbuh li kien missier Ġesu, jiġifieri kien jidher qisu missieru. Biex nifhmu l-paternità putattiva jew legali ta' Giuseppi, hemm bżonn inżommu quddiem għajnejna li fil-qedem fil-Lvant kienet frekwenti ħafna iżjed milli llum l-adozzjoni. Biżżejjed naħsbu fil-każ komuni f'Iżrael imsejjaħ tal-levirjat kif ifformulat fid-Dewteronomju. Jekk aħwa jgħixu flimkien u jmut wieħed minnhom u ma jkollux tfal, il-mara tal-mejjed m'għandix tiżżewweġ barra l-familja lil xi ħadd barrani. Ħatina jersaq leha u joħodha b'martu u jaqdi dmiru taħu żewġa li hu. U hekk jiġri li l-ewwel iben li tilet jieħu isem ħuh il-mejjed. U hekk ma jitħassarx ismu minn Iżrael. Fi kliem ieħor, il-ġenitur ta' dan it-tifel ikun ħaten ommu, imma l-missier legali jibqa' l-mejjed li jagħti lit-tarbija li tkun għadha kemm twildet id-drittijiet kollha tal-wirt. L-għan ta' din il-liġi kien doppju biex tiżgura d-dixxendenza tal-mejjed u għaż-żamma tal-patrimonju. Bħala missier uffiċjali ta' Ġesu, Giuseppi kellu dritt li jagħti hu l-isem lill-ibnu u hekk jirrikonoxxih ġuridikament. Ġuridikament huwa l-missier imma mhux fit-tnissil għax ma nislux. Antikament l-isem kien jiġbor fih l-identità ta' persuna. Tibdel isem kien ifisser tibdel il-persuna. Bħal fil-każ ta' Abram li jismu Alla bidilulu għal Abraham li jfisser missier ta' ħafna, għax kif jgħid il-ktieb tal-Ġenesi, missier ħafna ġnus nagħmel minnek. L-istess għal Ġakobb li ġie msejjaħ Iżrael li jfisser dak li jitqabad ma' Alla għax hu tqabad ma' Alla għax riedu jbierku. Imma fuq kollox li tagħti l-isem lil xi ħadd jew xi ħaġa kien ifisser tafferma l-awtorità tiegħek fuq dak li qed jiġi msemmi, kif għamel Adam meta ta' isem lill-annimali kollha. Giuseppi diġà kien jaf li għall-binn Marija kien hemm isem imħejji minn Alla. L-isem ta' Ġesu jagħtihulu l-veru missier ta' Ġesu, Alla. L-isem Ġesu li jfisser il-mulej jisalva kif ifissirlu l-anġlu għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn dnubietom. Dan l-aspett partikulari tal-figura ta' Giuseppi illum servina biex nagħmlu riflessjoni fuq il-paternità u fuq il-maternità. U dan nemmen li hu importanti ħafna li naħsbu fil-paternità illum għax aħna b'xorti ħażina qed ngħixu fi żmien ta' ħafna iltiema. Kurjuża din, iċ-ċiviltà tagħna hi xi ftit jew wisq iltiema u dan jinħass li aħna iltiema. Il-figura ta' San Giusepp tenna nifhmu kif nistgħu insolvu dan il-fatt li aħna iltiema. U lillum qed jagħmel tant ħsara. Ma nġibux wild fid-dinja biss biex ngħidu li aħna wkoll missierijiet jew ommijiet tiegħu jew tagħha. Aħna ma nitwildux missierijiet imma nsiru. U ma nsirux biss għax inġibu wild fid-dinja imma x'nieħdu ħsiebu b'responsabbiltà. Kull darba li xi ħadd jerfa' r-responsabbiltà tal-ħajja ta' xi ħadd ieħor, f'ċertu sens ikun iħaddem il-paternità
tiegħu fuqu. Qed jiġuni f'moħħi b'mod partikulari dawk kollha li jiftħu qalbhom biex jilqgħu l-ħajja billi jgħaddu mit-triq tal-adozzjoni li hi atteġġjament hekk ġeneruż u sabiħ. Giuseppe jurina li din ix-xorta ta' rabta mhijiex sekondarja, mhijiex xi soluzzjoni għax m'hemmx tagħmel. Din ix-xorta ta' għażla hija fost l-ogħla xejriet ta' mħabba u ta' paternità u maternità. Kemm tfal fid-dinja qed jistennew lil xi ħadd jieħu ħsiebhom. U kemm iż-żewġin jixtiequ jkunu missirijiet u ommijiet imma ma jirnexxilhomx għal raġunijiet bijoloġiċi. Jew imqar jekk diġà għandhom ulied jixtiequ jaqsmu l-imħabba tal-familja ma' min baqa' mċaħħad minnha. M'għandniex nibżgħu nażlu t-triq tal-adozzjoni, nieħdu r-riskju li nilqgħu. U llum ukoll, flimkien mal-fatt li aħna l-tiema, hemm ukoll ċertu egoiżmu. L-aħħar darba tkellimt fuq ix-xitwa demografika li għandna llum. In-nies ma jridx ikollhom tfal, jew wieħed biss u xejn iżjed. U tant koppji m'għandhomx ulied għax ma jridux. Jew ikollhom wieħed biss għax ma jridux iżjed, imma mbagħad għandhom żewġ tiklieb, żewġ tiqtates. Iva, klieb u qtates jieħdu post l-ulied. Iva, tad-daħk, nifhem, imma din hi r-realtà. U din li niċħdu l-paternità u l-maternità lilna tfaqqarna, tnażżalna l-umanità tagħna. U hekk iċ-ċiviltà tixjieħ u titlef l-umanità tagħha għax nitilfu l-għana tal-paternità u tal-maternità. U jibgħat il-pajjiż li ma jibqalux ulied. U kif qal darba wieħed b'nofs ċajta, u issa min ħajħallas għat-taxxa l-pensjoni tiegħi la darba ma hemmx ulied. Min se jitabba bil-pis tiegħi daħak, imma din hi l-verità. Jiena nixtieq nitlob lil San Giuseppe il-grazzja li jmissilna l-kuxjenza tagħna biex naħsbu f'dan. Li jkollna l-ulied, il-paternità u l-maternità huma l-milja tal-ħajja ta' persuna. Aħsbu ftit f'dan, huwa minnu. Hemm il-paternità spiritwali għal min jikkonsagra ruħu lill-Alla u l-maternità spiritwali. Imma min jgħix fid-dinja u jiżżewweġ irid jaħseb biex ikollu l-ulied u jagħti l-ħajja. Għax huma se jkunu li fit-tmiem tiegħu jalqulu għajnejh li jaħsbu għall-futur tiegħu. U anki jekk ma jistax ikollkom tfal, aħsbu għall-adozzjoni. Huwa riskju, iva, li jkollok wild dejjem huwa riskju, sew jekk naturali u sew jekk b'adozzjoni. Imma iżjed riskjuż hu li ma jkollok xejn, iżjed riskjuż hu li tiċħad il-paternità, tiċħad il-maternità, kemm dik reali u kemm dik spiritwali. Raġel u mara li minn jeddhom ma jiżviluppawx is-sens tal-paternità u tal-maternità qed iħallu barra xi ħaġa prinċipali, importanti. Aħsbu f'dan, nitlobkom. Nawgura li l-istituzzjonijiet ikunu dejjem lesti biex jgħinu f'dan is-sens ta' adozzjoni. Jassu bis-serjetà imma anki jissimplifikaw il-proċess meħtieġ biex tista' titwettaq il-ħolma ta' tant kejknin li għandhom bżonn ta' familja u ta' tant miż-żewġin li jixtiequ jingħataw fl-imħabba. Xi żmien ilu smajt ix-xhieda ta' persuna, tabib importanti l-mistier tiegħu li ma kellux tfal u hu martu ddeċidew li jadottaw.
U meta wasal il-mument offrewlhom wieħed u qalu imma ma nafux kif ħadd tkun is-saħħa tiegħu. Jaf ikollu xi marda. U hu qal kien rah, qal kieku kellek tistaqsini dan qabel tħallt forsi kont ngħid le. Immissa li rajtu ħanieħdu miegħi. Din ir-rieda li jkun missier li tkun om imma anki fl-adozzjoni la tibżawx minn dan. Nitlob li ħadd ma jħossu mċaħħad minn rabta ta' mħabba paterna. U dawk li huma morda x'iltiema jalla jimxu l quddiem mingħajr dan is-sentiment hekk ikraħ. Ħajħaddem San Giuseppe il-protezzjoni tiegħu u l-għajnuna tiegħu fuq l-iltiema u jaqbesu għal koppji li jixtiequ li jkollhom tarbija. Għal dan nitolbu flimkien. San Giuseppe, int li ħabbejt lil Ġesu b'imħabba ta' missier, kun qrib ta' tant tfal li m'għandhomx familja u jixtiequ missier u om. Wieżen lil koppji miż-żewġa li mhux jirnexxielhom ikollhom tfal. Ejnhom jiskopru permezz ta' din it-tarbija proġett ogħla. Għamel li lil ħadd ma tonqsu dar, rabta, persuna li tieħu ħsieb tiegħu jew tagħha u fejjaq l-egoiżmu ta' min jagħlaq qalbu għal ħajja biex jiftaħha beraħ għall-imħabba. Grazie.